meta kont qiegħed nara xarban li sar dwar il-coronavirus tajjeb, dejtu ħoss is-sintomi kollha, imma għaliex għax kelli rih. Allura awtomatikament inti bda taħseb il-ħaġa li ħatqot lilek eċetera, però jiena fil-każ tiegħi bdejt ngħid isma' jiena għandi rih. Għandi nieħu l-prekawzjonijiet kollha, imma m'għandix il-coronavirus u naħseb jekk xi ħadd iħoss is-sintomi għandu jieħu l-prekawzjonijiet daqs li kieku għandu għall-aħħar isqatu il-coronavirus. Però ma jfissirx li għandek il-coronavirus u għandna nimxu ma dak li jgħidulna t-tobba u l-awtoritajiet biex aħna ovvjament inwafqu ma nkomplux inxerdu għall-affarijiet.